terġa' tqum neħi kull ostaklu u kull lest li tgħix imbjum fil-ħajja ta' kull jum kun ċert li lest għal dawn l-isfidi ħalli fit il-ħalli u hemmen ħaddan int kull fidi fija jien il-mat bidla u ta' ħajja ġdida spiċċajt bidla. Fil-ħajja ta' kull jum taf li mhux kull ma jleq quddiem fittex hemm xi skop qabel il-ħolm ikun ġaet. Fil-ħajja ta' kull jum apprezza dak li ċkien sinjal għax waraj hemm ħsieb u taf ikun li sbaħ rigal. Fija jien il-mat bidla u ta' ħajja ġdida spiċċajt bidla. Illum kuntent aċċettajt kull dan ħollan kiek mhux f'idejja il-kontroll. Illum kuntent aċċettajt li dini ħajti għax fil-ġen kien isib dan tiegħi id-destni. Tieħu ċans titgħallem ma jiddispjaċix taraf sew dak li nixtieq tgħid għax illum kuntent aċċettajt kull dan ħollan kiek mhux f'idejja il-kontroll. Illum kuntent aċċettajt li dini ħajti għax fil-ġen kien isib dan tiegħi id-destni. ħaġa waħda għamilna.